Il-jum it-tajjeb. Illum 28 ta' Marzu nilqakom għal din il-quddiesa mid-dar tal-kleru f'Birkirkara li tilqa' fiha saċerdoti anzjani jew morda. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mas-saċerdoti li jgħixu f'din id-dar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem lis-saċerdoti residenti tad-dar tal-Kleru u anke grupp ta' studenti mill-Kulleġġ Santa Chiara Pembroke li qed iżuru wkoll ir-residenti. Nirringrazzjahom ta' din il-ġentilezza. Diversi skejjel iżuru lid-dar tal-Kleru, iżuru s-saċerdoti tagħna li qegħdin hawnhekk u nitolbu biex ikonna vokazzjonijiet kemm għas-saċerdozju kif ukoll għall-ħajja reliġjuża. Qegħdin niċċelebraw propju din il-ġimgħa fil-tielet ġimgħa tar-Randan. Kull nhar ta' ġimgħa fir-Randan il-qari jippreparana għall-ġimgħa l-kbira. U għalhekk nitlu f'dan l-ispiritu ta' stennija meta aħna nħarsu lil Ġesu Redentur u Kurċifiss nifhmu il-prezz tal-fidwa tagħna. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. Bit-tieba tiegħek Mulej sawwab fi qlubna l-grazzja tiegħek. Ħatajna nrażnu l-ġibda tagħna għall-ħażen u tqawwina biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Bibna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktieb tal-profeta Hosea.
Dan jgħid il-mulej, erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek, għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għejdulu, int tneħħi il-ħażen kollu. Ilqa' it-tajjeb u rroddu frott xuftejna. L-Assirja ma ssalvanix, fuq żiemel aktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għat li xewxu kontrija, min qalbi jinħobbhom, għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jiena tinkun għal Iżrael bħal nida, ħajiftaħ bħal ġilju, eru u jixenxel bħal siġra tal-luq, jinfirxu r-rimjiet tiegħu, sbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ, u jkun ifewwaħ qisu il-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi. Isiru qishom ġnien, jisbieħu qishom dilja. Inbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim? Kont jiena li weġibtek u jiena inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar. Minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ. Ħajarafhom kull min hu bil-għaqal. Għax il-mulej it-traqat tiegħu dritti. Il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi flimkien. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Kliem li ma nafux qiegħed nisma', neħħejtlek it-tagħbija minn fuq darek. Ħlistlek idek mill-irfieħ tal-qoffa. Fid-dwejjaq sejjaħtli u jiena ħlistek flimkien. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Bleħen moħbi bħal frada weġibtek. Ħdejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek. Ismani poplu tiegħi ħanlumek. Iżrael mhux li kont tismani. Flimkien jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom? Tinxteħiġ quddiem Alla barrani? Jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Flimkien jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, lilhom nitmagħhom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħħom blasel mill-blat. Flimkien jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewwiet waslet.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu jieġbu l-ewwel wieħed huwa dan: isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu, u int għandek tħobb lill mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qalu l-kittieb: sewa qiegħed tajt, Mgħallem, għandek raġun tajt li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu il-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Din il-ġimgħa tar-Randan Ġesu jinsisti fuq it-tlet imħabbiet: l-imħabba lejn Alla, l-imħabba lejn il-proxmu u l-imħabba lejn innifsek. Jipprova jirrispondi għal domanda importanti fi żmienu: li ma wieħed fost il-kmandamenti li kienu ħafna mhux biss l-10 ta' Mosè imma tant liġijiet oħra, li ma fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel, li huma l-qofol ta' kollox, il-bażi ta' kollox. U Ġesu jikkwota l-kelma ta' Alla stess u jallimna li l-imħabba lejn Alla b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, b'moħħna kollu, bil-qawwa kollha tagħna tixbaħ ukoll l-imħabba lejn għajrek bħalek innifsek. Allura huma tliet imħabbiet: lejn Alla, lejn il-proxmu, lejn għajrek, lejn innifsek. M'hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. U din il-liġi tal-imħabba li għallimna Ġesu hija il-mediċina, l-antitodu għal kull kwalità ta' idolatrija meta aħna f'ħajjitna fil-qalb tagħna jidħol Alla falz, jidħol idolu. Għaliex il-profeta Osea għandu din il-kelma li tixxandar illum fl-ewwel qari: x'għandi x'naqsam mal-idoli Efraim, kont jiena li weġibtek u jiena inħarsek, għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Dan id-dialogu ta' Alla, dialogu ta' mħabba mal-arusa tiegħu li huwa l-poplu tiegħu, li huwa wkoll steduna biex aħna nduru leh: erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek. U kif se nagħmlu hekk? Kif se ninħelsu f'din il-mixja tar-Randan mill-idoli tagħna, mill-allat folot li ħakmuna? Jistgħu jkunu xi jkunu: ir-rabja, ir-reba, tant idoli li aħna npoġġu fil-qalb tagħna u jaħkmuna. Ġesu jallimna li t-triq tal-ħelsien mill-idoli hija triq tal-imħabba. Ħobb il-Alla, ħobb li sħabek, ħobb lilek innifsek.
Dan il-mument li fih niġbru t-talb tagħna u nirresquh il-mulej li qed naħsbu ftit fil-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku li qed jagħmel dawn il-ġimgħat ta' konvalixxenza, ta' fejqan. Nitolbu biex il-mulej jibirku bis-saħħa, bil-paċenzja u bil-għaqal. Nitolbu għal kull wieħed u waħda minna biex f'din it-triq tar-randan il-mulej jeħlisna mill-lido li folozz li ħakmuna u nħadnu lilu u l-imħabba lejn il-proxmu lejn anfusna. Nitolbu. Namlu talba partikolari għas-sisters, membri tal-qaddejja taċ-ċenaklu, li taw ħajjithom biex ikunu ta' servizz għas-saċerdoti f'dan il-post din id-dar tal-kleru. Nitolbu biex il-mulej jiberikhom bis-saħħa, bil-vokazzjonijiet, bl-ispirtu ta' mħabba kbira għall-vokazzjoni tagħhom u għas-saċerdoti tagħna. Nitolbu għall-istaff tad-dar tal-kleru biex il-mulej jiżejjinhom bi spirtu kbir ta' kompassjoni u ta' servizz. Nitolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-mulej jibirek l-għalqa tiegħu b'ħaddiema għax il-ħsad kbir imma l-ħaddiema ftit. Nitolbu. Ejjew insellmu l-Marija Addolorata. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ħares lejn id-doni li qegħdin nikkonsagrawlek biex ikunu joġbuk u jiswew lilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inta kull sena lil fidili tiegħek joġbok tagħtihom
li jitnatfu f'ruhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għajt biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u jekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs pratt il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int o Salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Veġli Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħed nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqan.
Nitolbu. Għamil mulej l-grazzja qawwija tiegħek taħdem sa fl-eruq ta' ruħna u ġisimna biex fidwa sħiħa niksbu għal kollox il-misteri qaddisa li fihom ħadna sem bi Kristu Sida. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nofru dan il-Rożarju għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li titint kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkurunaw b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li titint kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina u radana turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed,
imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, mit-tama, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-migranti, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, tlob għalina qaddisom Alla, nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, Santu Roccu, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp Arust kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.